Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ma kienx jaf li l-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u d-deputat Jason Azzopardi pprezentaw rikors il-Qorti sabiex iwaqqfu l-ħatra ta' sitt ġudikanti ġodda. Il-ħamis, Simon Busuttil u Jason Azzopardi iffirmaw minn wara dar il-kap tal-partit tagħhom rikors il-Qorti fisem il-Grupp Repubblika, attivisti qrib il-Partit Nazzjonalista. Iżda Delia prova jevita din il-mistoqsija biex ma jurix li m'għandux kontroll tal-Partit Nazzjonalista fidejh u li qed jibqa' jiġi injorat minn Simon Busuttil u Jason Azzopardi. Adrian Delia kien skomdu b'din id-domanda minħabba li l-fazzjoni ta' Busuttil qed tibqa' taħdem kontrih għax ma temminx li huwa kredibbli biex imexxi l-Partit Nazzjonalista minħabba l-allegazzjoni li għandu tħassil ta' flus. Hemm skomdu tkellimni fuq daż-żewġ deputati qatt ma tkun titwiġġ. Adrian Delia qal li x-xogħol tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni huwa li jħares il-gvern ta' Joseph Muscat. Dan għax f'sena u 7 xhur li ilu kap qatt ma rnexxielu jieħu fideh il-Partit Nazzjonalista. Dak li għamlu Dr. Simon Busuttil u Dr. Jason Azzopardi taqbel iva jew. Jiena l-kap tal-Oppożizzjoni. Xogħol biex inkunu waġrok fuq il-gvern. F'pożizzjoni skomda għall-aħħar Adrian Delia nqabad li ma kienx jaf bl-emil ta' Busuttil u Azzopardi. Mela kellu l-barka tiegħek il-bieraħ ukoll Dr. Jason Azzopardi u Dr. Simon Busuttil. Huwa tiddawwar id-diskors. Minkejja dan u biex jintoġob mal-fazzjoni ta' Busuttil u Azzopardi, fazzjoni li ma tridux ikompli jmexxi l-Partit Nazzjonalista, Adrian Delia qal li Jason Azzopardi kien qed jassistih il-Qorti. Jason Azzopardi dalodu wara ġimgħa nippreparaw kienet jassisti lili personalment. Aktar minn hekk, Adrian Delia qal li qatt ma ġie kritikat minn Simon Busuttil u Jason Azzopardi. Jiena tinkellmek fuq l-aġir ta' żewġ deputati tiegħek, inti tkun taf x'inhu ma jagħmlu dak tnejn jew le. Jiena nixtieq. Huma kritika ħafna tiegħek. Ma jirriżultalix li huma kritiċi tiegħi xejn. Iżda Busuttil jemmen li Delia ma kellux il-ħaq kap. Dan minħabba dak li allega dwaru l-blokker Daphne Caruana Galizja. Jiġifieri li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Jien nista' nitkellem għalija. Li kieku kont jien iffaċċjat b'dan it-tip ta' rapport fil-pożizzjoni ta' Adrian, jiena kont nirtira minn din l-elezzjoni. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li Delia ddeċieda li attakka lill-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja tal-iskontu qed jinjoraw lill-Kummissjoni ta' Venezja, meta hu stess qed jinjora d-dritt tal-Qorti li ċaħdet talba ta' żewġ deputati tal-istess partit tiegħu. Qal li Delia jaf li l-Gvern diġà saħħaħ il-metodu tal-ħatra tal-ġudikanti b'emendi tal-2016 li l-partit tiegħu ivvota unanimement favur tagħhom. Il-Partit Laburista tenna li jkun aħjar jekk Delia jgħid jekk jaqbilx ma' dak li għamlu Busuttil u Azzopardi milli jippruvaw jimblukkaw ħatrit bżonjużi fil-ġudikatura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.